meta aħna ħadna l-ħelsien u Malta saret independenti, aħna konna stat sovran. L-istajna namlu l-ġiet kif jaqbel l-pajizna. Illum il-ġurnata l-poplu jista' jevalwa xa pala membru tal-Unjoni Ewropea. U iva, kritika kont u kritika se neqba. Il-problema tal-Partit Nazzjonalista hija waħda. Illi ma jriċ jarani Brussell. U ma jriċ jarani Brussell għax għaldawn l-aħħar ħames snin naħdem fil-Parlament Ewropew. Ma tantx ħa pjaċir bil-preżenza tiegħi fil-Parlament Ewropew għal ħafna raġunijiet. L-akbar raġuni hi li bajt ninforma l-poplu ta' dak kollu li jiġri ġewwa l-istituzzjonijiet ta' Brussell. U importanti li intom bħala ċittadini taqraw x'inhu għaddej u tinformaw ruhkom għax il-Partit Nazzjonalista ma jistax jgħidilkom bid-difetti u bil-problemi li hemm għaliex sitt snin ilu provaj bih illi l-Unjoni Ewropea hi l-ġenna fl-art. Però l-ebda istituzzjoni mi perfetta, illum qegħdin hemmhekk. Bħala poplu irridu nirrispettaw id-deċiżjoni demokratika li jażel il-poplu, però qatt m'għandna ngħidu iva għal kollox u nkunu servili lejn Brussell, dik qatt. Il-problema tal-Partit Nazzjonalista ma nafx jekk ftit ilu segwejtux il-programm Newsroom. Fejn nagħmlu 10 minuti, bażikament kien features ħieħ fuq il-ħajja politika tiegħi, sax traw filmat minant il-BBC jiena nikkampanja ġewwa l-Irlanda u ta' dan inonorata illi kont l-Irlanda nikkampanja għax la darba it-trattat tal-Lisbona m'għaddix l-Irlanda aħna se niggwadanjaw billi nżommu l-Kummissarju fejn tidħol in-newtralità it-tassazzjoni dawn kienu kollha riservi tal-Irlandiżi li l-Irlandiżi bil-vot tagħhom li votaw le irnexxielhom jibidlu l-affarijiet, f'Ottubru se jerġgħu jintalbu jivvotaw, però tid-darba r-riservi tagħhom kienu fejn tidħol tassazzjoni, in-newtralità, il-militarizmu tal-Unjoni Ewropea, l-abort u l-Kummissjoni Ewropej. Għax bit-Trattat ta' Lisbona kull pajjiż Ewropew ma jibqax ikollu kummissarju permanenti imma jkollu kummissarju kull 15-il sena. Issa li ħajtuhom daw il-garanziji, l-Irlandiżi ħajkollhom vot ieħor f'Ottubru u l-probabilità jkun li jgħidu iva. Però bis-saħħa tagħhom Malta gwadanjat ukoll. Imma għall-Partit Nazzjonalista daw l-affarijiet huma ġarġa ta' barra mingħu. Għax wara li Brian Cowen, il-Prim Ministru Irlandiż, mar fis-summit tal-Unjoni Ewropea u qalhom x'iridu jibdlu biex il-poplu Irlandiż jgħid iva. Il-Prim Ministru Gonzi ħareġ u qal illi Malta teżomm il-Kummissarju, però mhux għax waqt il-mejda waqt il-negozjat u ġġielet biex Malta jkollna kummissarju, kellhom ikunu l-Irlandiżi ġewwa l-Irlanda, illi jgħidu le għall-poplu kollu Ewropej biex imbagħad Gronzi joħroġ fis-summit u jgħid illi kien qed jiġġieletu jiddefendi lil Malta. U dan il-poplu jrid ikun jaf. Importanti ma temnux il-gideb tagħhom. Aħna bħalissa nikkontribwixxu qegħdin u nikkontribwixxu mhux għax bħalma prova jgħid Gonzi illi prova jitfadel l-ikra illi Joseph qed jgħid li jisem l-Unjoni Ewropea ħażina. Id-differenza hi illi l-inkompetenza ta' Gonzi qiegħda twassal biex aħna ma noħdux il-fondi li hemm allokati għal pajjiżna. U dan il-Partit Laburista mhux se jaċċetta illi nitilfu fondi għax il-kontribuzzjoni tal-Unjoni Ewropea ħirġa mill-bwiet tagħhom. Qed tonqos mill-baġit tas-saħħa, qed tonqos mill-baġit tal-edukazzjoni, qed tonqos mill-baġit li jirranġaw it-toroq. Dik il-kontribuzzjoni li qed inħallsu għandna. Kull sena il-leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea qed tiswa lilna ċittadini 72 miljun euro. U għalhekk importanti li rridu nkunu kapaċi nippenetraw il-fondi tal-Unjoni Ewropea, għax inkella ħajkonna inħallsu ħafna aktar mill-li ndaħlu. U il-Partit Laburista track record tiegħu kulħadd jaf illi fejn jidħlu flus minn barra dejjem konna kapaċi nġibu l-flus, dejjem konna bil-aqal biex nużaw il-flus, dejjem tajna lil ħafna u dik id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Tafu x'insarra u neqba kritika tal-Unjoni Ewropea għax jekk tħares l-Unjoni Ewropea b'lenti kritika tkun tista' tagħmel l-affarijiet għall-aħjar.
Imma jekk mur fil-Parlament Ewropew u tgħid iva kollox mela majta żolma nibgħatu lħadd. Li nista' nwiedkomu speċjalment il dawk li qabel l-2003 il-Prim Ministru Fenek Adami kienu rċevew ittra fejn assigurhom illi id-delizzju tagħhom ser jiqfgħu jippratikaw. Dawk illi qalhom li mhux se jitilfu xogħolhom minħabba dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-tattarzna illi wiegħdhom illi t-tarza se tibqa' tovera. Il-dawk kollha jien lesa niddefendihom anke kbir hemm persuna waħda biss. Għad għandi ittra li bat il-Prim Ministru fl-2003 fejn wiegħdhom l-Unjoni Ewropea tippermetti id-delizzju tagħhom. Mela aħna bħala partit u jiena bħala Xerin Ellulbonici kandidata għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Kemm il-darba nkun qed nirrappreżentakom fil-Parlament Ewropew. Kemm jekk hemm persuna waħda illi d-dritt tagħha ġie miċħud. U kemm jekk hemm mijiet ta' nies, jiena ser inkun hemm biex niddefendikom. Jiena l-Mosni waħda minnkom fosthom u dakom. Grazzi. Mara li għanna bżonna fil-Parlament Ewropew għax mara li żgur mhux ħadd tkun hemm biex issaħħan is-sitġu. Allura għanna bżonna. Grazzi.